Kompla joħroġ aktar ġlied fil-Partit Nazzjonalista. Din id-darba b'deputati nazzjonalisti responsabbli minn kumitati parlamentari differenti jarmu jiddistakkaw irwieħhom minn xulxin. Dan ħareġ it-tlieta filgħodu brabta ma' vot parlamentari relatat mal-każ tal-art tal-Lukanda Fortina f'Tinje. Fil-fatt isnejn fil-Kumitat Permanenti dwar il-kontijiet tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika, l-Oppożizzjoni votat flimkien mal-Gvern biex l-Awtorità tal-Artijiet tikkunsidra evalwazzjoni mill-ġdid tal-konċessjoni ta' tibdil tal-kundizzjonijiet fuq l-art tal-Fortina. Dan wara l-instab li l-istima kkummissjonata mill-Awditur Ġenerali fuq il-konċessjonijiet tat-tibdil fuq il-kundizzjonijiet fuq l-art tal-Fortina saret minn perit wieħed u mhux tliet esperti kif tesiġi l-liġi tal-Awtorità tal-Artijiet. Id-deputati tal-Oppożizzjoni fih dan il-Kumitat li votaw mal-Gvern kienu Rajin Kallus u Stanley Zammit. Madanakollu tlieta filgħodu d-Deputat Nazzjonalista Graham Bencini fuq Facebook ħareġ jikkjarifika li ma kienx il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li vvota mal-Gvern. Bencini għamel dan biex hu flimkien ma' sħabu fuq l-istess kumitat, jiġifieri ċ-Chairman Derin Karabottu Claudette Buttigieg, jiddistakkaw irwieħhom il-vot li ħadu l-kollegi Rajin Kallus u Stanley Zammit fil-Kumitat dwar il-kontijiet tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika. Turija ċerta kif din il-kwistjoni reġgħet qasmet minn nofs lill-Partit Nazzjonalista. Dan speċjalment wara li l-istess stima li tantuża l-Partit Nazzjonalista u l-kap tiegħu Alex Borg biex jattakka l-proċess issa ġiet imxejna minn deputati tal-istess partit. Dwar dan irreaġixxa wkoll il-Partit Laburista, hekk kif permezz ta' stqarrija sostna li minkejja li f'tal-pjetà hemm tmexxija ġdida baqa' jfeċċ l-istess ġlied li issa ilu snin jiddomina. Fil-fatt il-Partit Laburista sostna li fil-Partit Nazzjonalista garanzija waħda tibqa' ċerta, dik li jibdel kemm jibdel uċuħ il-ġlieda u l-firda jibqgħu l-ordni tal-ġurnata.